Ix-xogħlijiet ta' riġenerazzjoni fil-qalba tal-Marsa qed jimxu b'ritmu tajjeb b'dan il-proġett mifrux fuq bosta toroq u spazji pubbliċi għandhom lan li jerġgħu jingħataw lura lill-komunità Marsija. Il-kap eżekuttiv tal-Korporazzjoni għar-Riġenerazzjoni tal-Port il-Kbir Gino Kawki spjega li r-riġenerazzjoni tibda minn ħdejn ir-roundabout fit-tarf ta' Triq is-Salib u tkompli sa quddiem il-Knisja b'xogħol mifrux fi 3 fażijiet. L-ewwel fażi hija il-ħajt li hawn ġenb Triq is-Salib li ħajkun qiegħed jiġi ngħata ħajja kompletament ġdida u anke ħajkun qegħdin jinżeraw ammont ta' siġar f'dik iż-żona. Il-riġenerazzjoni taċ-ċentru ġifieri fejn kien it-Suntier ħajjerġa' jsir mill-ġdid u ħajjerġa' isir fl-istess forma illi kien meta kien oriġinarjament mibni u ż-żona kollha ser tkun qiegħda tiġi pavimentata biex din iż-żona ta' quddiem il-Knisja tkun pedestrian priority. Spjega li x-xogħol fuq il-ħajt tul Triq is-Salib qed jinkeseb bil-ġebla tal-Franka biex jerġa' joħroġ l-aspett oriġinali ta' triq meta nbniet. Qudiemu se jitħawlu siġar u arbuxelli ġodda flimkien ma' passaġġi pedonali biex tiżdied il-ħdura f'żona tal-Marsa li s'issa kienet nieqsa ħafna minn dan l-element. It-tieni fażi tinkludi r-riġenerazzjoni sħiħa ta' Suntier ta' quddiem il-Knisja ta' Trinita Qaddisa li se jerġa' jieħu l-forma oriġinali tiegħu. Iż-żona kollha ta' quddiem il-Knisja se tingħata priorità lin-nies, inkluż bil-pavimentar ta' triq u ta' triq Balbi sa triq il-Pont. Fit-tielet fażi, Triq is-Salib se tinbena mill-ġdid bis-servizzi kollha meħtieġa filwaqt li l-proġett se jinkludi wkoll l-installazzjoni ta' sistemi ta' sigurtà, bankijiet, fanali u aktar spazji miftuħa għal pubbliku. Akkumpanjata mis-Sindku tal-Marsa Luke Farrugia, il-Ministru għall-Ambjent, l-Enerġija u r-Reġenerazzjoni tal-Port il-Kbir Miriam Dalli qalet li x-xogħlijiet qed isiru bħala parti mill-viżjoni usa ta' riġenerazzjoni tal-Port il-Kbir, b'attenzjoni partikolari fuq it-tisħiħ tal-ispazji pubbliċi fil-Marsa.